U dawn huma top 5 ta' x'tista' tagħmel biex tifranka l-ilma meta ttieħu shower. L-ewwel wieħed, tħallix ix-shower nieżel. Tnejn, ara li l-pressa tkun adattata għalik. Tlieta, tħallix tqattar billi ma talaqix sew. Erba, iddux tieħu shower ejja. 5 minuti biżejjed hu. 5, tħallix ix-shower nieżel waqt li tipprova ssib it-temperatura adattata għalik.